Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ġie pubblikata avviż legali li permezz tiegħu persuni li jibatu mill-kundizzjoni tal-osteoporosi se jkunu qed jibbenefikaw minn mediċini ġodda b'xejn. Dan wara li ġie emendat avviż legali li jista' jinkludi l-kundizzjoni tal-osteoporosi fil-lista tal-kundizzjonijiet tal-trattament mediku bla ħlas. L-osteoporosi hija kundizzjoni tas-saħħa li ddajjef l-għadam u tagħmlu fraġli, bir-riżultat li jżid ir-riskju illi jinkiser. Wasmat li 12% tal-popolazzjoni li għandha aktar minn 50 sena dbati minn din il-kundizzjoni. Din il-kundizzjoni tolqot l-aktar lin-nies anzjani madankollu tolqot ukoll iż-żgħażagħ. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega li s'issa peress li din il-kundizzjoni ma kienx fuq il-kartuna s-safra, il-pazjenti li jbatu minnha kienu jħallsu minn butom għal mediċini essenzjali. Il-Ministru Fern spjega li permezz ta' dan l-avviż legali faxxa usa ta' persuni se jibbenefikaw minn mediċini li jittrattaw il-kundizzjoni tal-osteoporosi. Minn din il-ġimgħa qegħdin nippubblikaw avviż legali, grazzi wkoll għall-Ministru tal-Politika Soċjali il-kollega Michael Falzon, biex bekk minn dawn il-ġranet l-osteoporosi wkoll ħatkun qiegħda tidħol fuq il-kartuna s-safra. Da jfisser illi fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu nistgħu ndaħlu mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern bil-pass bil-mod il-mod biex dawk il-pazjenti, l-eluf ta' pazjenti li jbagħtu bl-osteoporosi minn hawn il-qudiem jistgħu jibdew jekkwistaw mediċini mingħajr ħlas.